Student ta' 21 sena li l-identità tiegħu ma tistax tixxandar fuq ordni tal-qorti inżamm arrestat wara li tressa l-qorti mhix li stupra żewġ tfajliet, waħda minnhom taħt l-età. Quddiem il-Maġistrat Doreen Clark il-prosekuzzjoni akkużat li żagħżugħ li joqgħod ħaltarxin illi bejn it-3 u l-4 ta' Ġunju li għadda żamm tfajla u stupra. Il-każ seħħ fl-istess lokalità fejn joqgħod. Fil-qorti ntqal li l-vittma ma setgħetx tirreżisti u nżammet kontra r-rieda tagħha. Iż-żagħżugħ ġie akkużat ukoll li ftit ta' sigħat wara fil-bajja ta' Little Armier għamel l-istess ma' tifla taħt l-età. Iż-żagħżugħ wieġeb mhux ħati għal dawn l-akkużi li saru kontrih. Iż-żewġ avukati li deru għall-imputat Arthur Azzuppardu u Jacob Magri talbu għal ħelsien mill-arrest madankollu l-qorti ċaħdet it-talba u l-ġuvni inżamm arrestat. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-avukat fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali Darlene Grima u mill-ispetturi John Spiteri, Sara Kathleen Zerafa u Ryan Mario Vella.